F'Jannar se tibda it-triq lura n-normalità. L-ewwel ġimgħa tas-sena l-ġdida fissret għal pajjiżna konferma kif kien imbassar mill-esperti mediċi ta' żieda persistenti fil-każi ġodda ta' COVID-19. Dan kif minkejja l-għluq tal-barijiet u l-każini, minkejja l-biż obbligatorju tal-maskri u minkejja l-appelli kontinwi tal-awtoritajiet tas-saħħa fl-aħħar 24 siegħa ġew irreġistrati rekord ta' 224 każ ġdid u bekk sfortunatament qed issokta żieda fil-każi ta' COVID-19 f'pajjiżna fl-ewwel jiem tas-sena l-ġdida. Kollox fl-aħħar 7 ijiem kellna 947 każ ġdid, l-ogħla żieda fl-aħħar 9 ġimgħat. Il-każi totali minn Marzu l-hawn żiedu għal 13,612 ta' fil-waqt li 80 persuna fiequ mill-virus, bl-ammont totali ta' persuni mfejqa jiżdied għal 11,540. Fl-aħħar 24 siegħa tħabbar ukoll li tilef ħajtu raġel ta' 72 sena wara illi testja pożittiv għal COVID-19 fil-31 ta' Diċembru. Bekk il-vittmi totali ammontaw għal 227 bit-8 imwiet mill-bidu tas-sena l-ġdida, numri li jpoġġu f'dawl differenti dak li qed jibqa' jirrepeti il-Prim Ministru. Sa Mejju irrid nara li nkunu business as usual. Taħt il-55 sena li allura mbagħad ikunu il-general public, qegħdin nistennew li naslu għalihom għal-ħabta tal-aħħar ta' April. Jiġifieri wieħed qed jistenna illi lejn l-aħħar ta' April bidu ta' Mejju ikunu qegħdin noffru t-tilqima lill-popolazzjoni ġenerali. Sa Marzu irrid li nkunu rkuprajna sew. Sa Mejju business as usual. Sa l-aħħar tas-sajf inkunu wasalna għal herd immunity. Nimxu ma' timelines illi għadna ħna tar-ritorn lejn in-normalità, jiġifieri li sa Marzu ikollna l-ekonomija tagħna li bdiet tirpilja sew. Sa Mejju irridu naraw li pajjiżna ikun qiegħed business as usual. Intant, kontrarju għall-impressjoni li qed jipprova jagħti l-Gvern ta' Abela, numru kbir ta' ħaddiema u negozji ser jispiċċaw bis-suppliment tal-paga imnaqqas għax-xhur illi ġejjin ta' meta il-pajjiż għadu fl-eqqel ta' daqqa ekonomika li ġabet magħha l-pandemija. Skont id-dettalji li ħabret il-Ministru Mirjam Dalli, 4 minn kull 10 intrapriżi f'pajjiżna se jsofru minn tnaqqis fil-wage supplement. Dawk illi kellhom daqqa bejn 45% u 55% fil-beħ tagħhom ser jindunaw li l-wage supplement ser jonqsilhom għal 640 euro għal ħaddiema full-time u 400 euro għal ħaddiema part-time. Dawk li sofrow tnaqqis ta' bejn 35% u 44%, il-wage supplement ser jonqsilhom għal 480 euro għal ħaddiema full-time u 300 euro għal ħaddiema part-time. Intrapriżi li kellhom tnaqqis fil-beħ bejn 25 u 34%, il-wage supplement ser jonqsilhom għal 320 euro għal ħaddiema full-time u 200 euro għal ħaddiema part-time. Fil-waqt li dawk li naqsilhom il-beħ bejn 10 u 24% ser jaraw tnaqqis fil-wage supplement għal 160 euro kull ħaddiema full-time u 100 euro għal ħaddiema part-time.